Timmaġinak miexi tard bil-lejl fi triq u toħroġ ħlej għalik minn xi tappiera? Missirijietna kienu jemnu li taħt l-art hemm dinja oħra abitata minn bosta kreaturi. Ngħidu aħna, il-bellija li kienet titla minn ġolbjar. X'nafu aktar dwar din id-dinja ta' taħt mill-għajdut ta' dawk ta' qabilna? Missirijietna kienu jgħidu li hemm post taħt l-art jgħidu d-dinja ta' taħt. Din kienet art kbira, simili ħafna bħal tagħna, u biex tinżel għaliha trid issib dawn il-ħofor twal u fondi biex tinżel fihom. U f'daw il-ħrejjef, hemm diversi ħrejjef fil-letteratura Maltija, speċjalment dak li kibqgħu li ġabar Manuel Magri. Pereżempju fil-ħrafa ta' Balmis u fil-ħrafa ta' Bin il-Sultan, fejn dawn biex jagħmlu l-avventura tagħhom kellhom isibu dal-bokka port, jinżlu hemmhekk u jsibu speċi ta' pjanura, u f'dil pjanura kien hemm bliet u rħula u nies bħalna, iżda kienu hemm ukoll monstri, ajkli, draguni u sħaħar, eċċetera, li ssib fil-fantażija. Iżda mhux bil-fors kienet sempliċement din l-idea tad-dinja ta' taħt parti mid-divertiment li wieħed jitkellem waqt li qed jgħid ħrafa, għax ħafna nies kienu jemmnu li l-erjien u l-ħofor li ssib fl-art kienu jwasslu għal x'imkien. Pereżempju, mhux bħala ħrafa, imma bħala leġenda, kienu jgħidu li f'Għawdex hemm post għar partikolari li llum jgħidulu l-bellija. Dak iż-żmien ma kinux jgħidu l-bellija, imma f'dan l-għar partikolari jgħidu li sparixxew 7 tfajliet u baqgħet titfittixhom qatt ma sabithom. U fil-fatt jgħidu li dal-post tal-bellija mbagħad kienu ksoħ bil-ġebel bi żgur ħadd ma jersaq hemmhekk iktar. Nafu wkoll li kienu jemmnu pereżempju fil-bellija. Il-bellija ġejja minn taħt u kien hemm kreatura oħra jgħidulha l-imħalla tal-kbir. U meta kienu jisparixxew in-nies kienu jgħidu li għax niżlu fihom daw u jew kellha telgħet xi ħaġa lihom u ħatfithom. F'Għawdex pereżempju kien hemm bir partikolari kienu jtellgħu l-ilma minn hemmhekk, imma meta sparixxew xi tfal hemmhekk u mbagħad kienu għalquh. Storja riċenti, insomma fi żmien il-gwerra, kienet li kien hemm xi skola ta' tfal u klassi partikolari ħaduhom ġo li proġew biex jaraw l-istorja u daw sparixxew. Fil-mitoloġija nsibu li kien hemm twemmin simili ħafna għal dak Malti riċenti. Fil-mitoloġija Griega pereżempju kienu jemmnu fil-Hades fejn mhux għax sempliċement persuna tmut, imma kapaċi tinżel hemmhekk u terġa' titla' minn dal-post. U terġa' aktar fil-passat fi żmien Sumer, fis-Sumerja, kien hemm il-leġenda ta' Ixtart, jew Inanna kif kienu jisemmuha, fejn di niżlet ġo id-dinja ta' taħt biex tintaqa' ma' uħta u biex għaddiet minn hemm kellha tgħaddi minn 7 bibien tal-ħadid. Kombinazzjoni dit-tip ta' storja fejn l-eroj kellu jgħaddi minn 7 bibien biex jinżel u jeħles lil-ħutu. Insibuha wkoll fil-istorja ta' Dragun Draganti. Ġifieri naraw is-similjanza bejn istorja Maltija u dik antika b'eluf ta' snin. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti
lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.